Is-sena li għaddiet, il-libreriji pubbliċi madwar Malta u Għawdex irreġistraw żieda ta' 2.3% fil-kotba mislufa mis-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li juriet kif matul l-2019 kien hemm aktar minn miljun ktieb misluf mill-libreriji pubbliċi, żieda ta' 23,523 ktieb mill-2018. Tul is-sena l-oħra, il-libreriji Maltin raw żieda fil-kotba virtwali magħrufa bħala e-books. Dan hekk kif tul is-sena li għaddiet ftit aktar minn 14,000 ktieb virtwali ġew mislufa b'żieda ta' 5,800 mis-sena ta' qabel. Tul is-sena li għaddiet, l-aktar libreriji li raw l-aktar kotba mislufa kienu dawk tal-Furjana, Birkirkara u Ħolqormi. Filwaqt li f'Għawdex l-aktar kotba li ġew mislufa minnhom kienu dawk tan-Nadur, ir-Rabat Għawdex u x-Xewkija. L-aktar żieda fil-kotba mislufa kienu fil-librerija tal-Qrendi fejn ġiet innutata żieda ta' aktar minn 10,600 ktieb misluf tul is-sena li għaddiet. Filwaqt li l-akbar nuqqas fil-kotba mislufa ġiet innutata fil-librerija tal-Mosta, b'nuqqas ta' aktar minn 16,000 ktieb. Is-sena l-oħra kien hemm aktar minn 6,000 membru ġdid mal-libreriji. Minn dawn il-membri l-ġodda, żewġ terzi kienu dawk taħt 18-il sena, filwaqt li 34% kienu adulti.